Meta kien qiegħed jindirizza l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qabbel lil pajjiżna ma' Hong Kong. F'Hong Kong għaddejjin protesti kbar minħabba nuqqas ta' demokrazija u għal Busuttil Malta tinsab fl-istess sitwazzjoni. U l-protesti kbar miż-żgħażagħ f'Hong Kong għaliex iċ-Ċina trid tiddeċidi min ikunu l-kandidati għall-elezzjoni li għandha ssir f'Hong Kong. Proset, mela aħna ġejna armi ċina, għaliex dan mhux biss irid jażelu l-kandidati, dan irid iħassar l-elezzjonijiet. Fid-diskors tiegħu, Busuttil sellem ukoll lil Giovanna De Bono li mhux se tkun qed tikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Intant tkellem ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said. Ftit ġimgħat wara li l-Midja Nazzjonalista kellha tiskuża ruħha mal-Ministri Anton Refalo u Owen Bonnici minħabba rapporti qarrieqa fil-konfront tagħhom, Said qal li jrid midja kredibbli. Irridu li jkollna midja sostenibbli, kif diġà spjegajt, u kredibbli. Said tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista u qal li waħda mir-raġunijiet ta' dejn tal-Partit Nazzjonalista kienet il-bini ta' dar ċentrali li ġiet tiswa l-miljuni. Chris Said qal li d-dejn li għandu l-Partit Nazzjonalista ma jħammarx wiċċ id-dirigenti tal-istess partit. Dan ma jħammrilniex wiċċna. Iva, d-dar ċentrali kienet pis li qed nindirizzaw u qed inkomplu nindirizzaw. Waqt il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll id-Deputat Nazzjonalista George Pulicino li qal li l-poplu Malti hija taħallas kontijiet ta' dawl orħos grazzi għall-Partit Nazzjonalista. Da żgur li baħsu. Imma mhux għax għamel il-power station il-ġdida kif kien qalinna u li bija jbaħħas il-kontijiet, imma għax bl-impjant li għamilna aħna qed jiffanka €1,000,000 fil-ġimgħa. Pulicino qal dan minkejja li Gvern Nazzjonalista żied minflok raħħas il-kontijiet u kien qal ukoll li l-weda tar-roħs fil-kontijiet hija l-gimmick tal-millenju.